Kont jisemmilkom għakom għal l-logħba mill-kampjonat BOV Premier bejn Mosta u Tarxin. Raba ġurnata ta' dan il-kampjonat, fil-fatt żewġ protagonisti illi fil-bżonn tal-punti Tarxin. L-unika tim li għad mandu ebda punt fil-fatt jinsaf klassifikat l-tirfit konsekutivi mill-banda l-oħra Mosta. 3 punti sissa f'dan il-kampjonat rebħa u żewġ telfiet mill-lobiet illi labu sissa. Din kif għedna jarraba loba għalihom sissa hemm Mosta kif għedna labu 3 lobiet kellhom it-telfa ta' wieħed kontra Valletta u t-telfa ta' 2 kontra Birkirkara rebħu bl-iskor ta' 3-1 kontra Lija Athletic. Minnaħa ta' Tarxin Rainbows. Tax Rebos 3 telfiet konsekuttivi u forsi l-aktar li tispikka l-ammont ta' gowls il-qalu b'mod partikolari l-Flowers u x-lobit 4-1 kontra Hamrun, 5-6 kontra Floriana, l-aħħar logħba tilfu kontra il-Leaders Gżira United bl-iskor ta' 2-1. Naftu d-momenti oħra għandikom informazzjoni li bija sejra b'dom niż-żewġ ċim ta' kif naraw il-captains rispettivi Tajrin Farrugia, il-captain ta' Mosta. Flimkien ma' Ebu Bew Baker, il-captain ta' Tarxin Rainbows, il-formalitajiet ta' qabel il-tibda l-partita, l-obel sa' tkun il-kontrolla ta' mir-referi Stefan Paċ, ma' u minn Edward Spiteri u Thomas De Bono, il-raba uffiċjal ikun Daryl Aġus. Il-formazzjoni minnaħa ta' Mosta, l-goalkeeper Andreas Vellon, Bart Leonardo Enrique Ferreira, Tajrin Farrugia, Thomas Veronese, Ivan Maric, David Ifani, Inwaraħ, Zak Brinkat, Dexter Xvireb, Edison Bilboa Zarate, Christian Fernandez u Godwin Blessing. Il-bank ta' sostituti a disposizjoni tal-coach Johan Gikluna, Andy Attart, Leon Portelli, Kyle Frendo, Neil Frendo, Jürgen Greg, Kyle Gatt u Jean-Paul Formosa. Formazzjoni minnaħa ta' Tarxin Rainbows, il-goalkeeper Christian Kassar, mbagħad Andre Cicluna, Erdina Zoppardi, James Brinkat, Luke Grek, Ryan Darmanin, Riccardo Silva Faria, Sean Cipriot, Godwin Mackey, Ebbew Baker u Edward Marian Kalin. Fuq il-bank ta' sostituti, Matthew Brinkat, mbagħad insibu lil Luca Zoppardi, Benes Artur, Matthews Piteri, Matthews Ladin, Arsen Siria Mumford u Andrew Aġus. Kollox les biex tibda din il-partita, kif qed nagħti il-kontroll tar-referi Stefan Paċ inkwadrat hawnhekk Tajrin Farrugia, il-captain ta' Mosta. L-aħħar żewġ logħbiet jintlabu llum il-raba' ġurnata ta' dan il-kampjonat tibda proprju f'dan il-mument ikunu Mosta li jibdew il-konfront il-possess tal-ballun għand Maric. Mosta li jibbażaw ħafna fuq il-players barranin din matul din il-ġimgħa ppreżentaw ukoll l-akkwisti tagħhom għal dan l-istaġun. Tajrin Farrugia titul mal-players lokali fil-flow 11 mit-team ta' Mosta fil-fatt insibu li huma 3 players biss illi hemm f'mal-flow 11 appuntu illum fil-formazzjoni inizjali minnaħa ta' Mosta. Kifettilkom jgħi Gotthard Conti, Gotthard l-ewwel kummenti tiegħek x'nistennew minn din il-partita u anki forsi il-pjan tattiku illi qed jadattaw il-coaches rispettivi Johan Cicluna għal Mosta u Jose Borg għal Tarxin Rainbows. Sallimlek Simon u l-telespettaturi kollha. Ovvjament logħba interessanti fejn iż-żewġ timijiet jippruvaw kemm jista' jkun jiġbru il-punti għaliex ovvjament ħal Tarxin kif qatt inti ġiġa għadhom l-aħħar post mingħajr ebda punt u Mosta għandhom 3 punti u ovvjament 3 punti għal dawn it-timijiet jisqgħu mitlu deb, speċjalment għal moral tagħhom biex ovvjament ikunu jistgħu jaffrontaw il-logħob b'iktar faċilità jisqgħu ħafna. Tattikament Mosta qegħdin jiskrew iruhom b'formazzjoni ta' 4-3-1-2 minnaħa ta' Tarxin formazzjoni tipika ta' 4-4-2. Ikunu Mosta minn ġdid permezz ta' Ferreira, mbagħad il-ballun għand Fernandez
jinsistu fuq l-offensiva mosta, ballun issa f'direzzjoni ta' Bilboa Zarate. Jirġek un Zarate. Un bat ċentral ċans ta' konklużjoni fil-fatt ix-xut ebda problemi għal goalkeeper. Hemmhekk goalkeeper ta' tal-xinejbos Christian Kassar ix-xut minnaħa tal-plejer Christian Fernandez. Jiġi jkunu mosta bil-possess tal-ballun din id-darba minn Ferreira. Fernandez mbatila f'direzzjoni ta' Xwireb. Serje ta' passaggi ostra bejn il-plejers ta' Mosta jkun mbagħad Maric. Wieħed mid-difensuri ċentrali jiftaħ mal-linja fejn hemm Zarate, jtella fuq Zarate f'direzzjoni ta' Ferreira. Ferreira avvanza, insisti fl-azzjoni, forsi jingħalaq xi ftit hemmhekk, jieħdu l-possess tal-ballun il-plejers permezz ta' Brinkat, plejers ta' Tarxin, un bat il-ballun fit-tul minna ħaterti na t-soppardi. Ballun għant il-goalkeeper Vella ebda problemi emmek għad-difiza ta' Mosta. F'din il-fazzi inizjali sajmi nis-sa' naraw li Mosta għedi jiprofaw jħorġu aktar fuq l-offensiv, għedi jiprofaw aktar jgħamlu il-loba, mentri Tarxin għedi jiprofaw jgħalqu l-spazi, jlimitaw l-spazi u jitilqu bil-kontrattak fil-moment opportun. Kif ma tintu wkoll Mosta għandhom ħafna players ġodda, għadhom sal-ġimgħa l-oħra jippreżentaw players barranin ġodda u ovvjament kif qed tintu wkoll qegħdin jibbażaw ħafna fuq il-barranin. Minnaħa ta' Tarxin għandhom ħafna players żgħażagħ ukoll li ġabuhom dis-sena l-ewwel darba. Barranin kull m'għandhom tlieta u ovvjament l-esperjenza tiswa għalihom ukoll għax ovvjament iridu jagħmlu minn kollox biex jippruvaw jakkwistaw il-punti. Ikunu Tarxin jihdu possess tal-ballun. Ovvjament ukoll mill-logħba li għaddiet reġa' Deher Baker fuq wara li ovvjament lil Tarxin jagħtihom esperjenza u saħħa. Aktar mill-soltu, mill-li kollu mill-soltu. Speċjalment is-sena l-oħra, s-sena ta' qabel kien padina importanti fit-tim ta' Tarxin, ovvjament kif qattu huwa padina importanti anke dis-sena. Referi s-senija l-hemmhekk jiqaf il-lob biex ikun jista' jingħata il-free kick għall-tim ta' Mosta. Ballun għand Farrugia. Tajrin Farrugia jitlob il-ballun mbagħad Veronese. Jilab ċentrali fuq Maric. Mbagħad fuq il-goalkeeper Vella. Jorġu tajjeb hemmhekk il-plejers ta' Mosta. Fil-wisq il-ballu nis-switċa barra u t-trunu għal Tarxin. Ekku Mosta għadi jiprofaw jilabu ballu mal-art ukoll, għedi tkunu paċenzjużi m'għandhom xi għaġla partikolari, mexxu l-ballu mal-art u kemm jista' jkun idawruh minna għal oħra sakemm ikollhom l-ispazju biżejjed. Tajr fuq Kassar, il-goalkeeper ta' Tarxin. Mbagħad id-daqqa ta' ras ta' Maric, ballun ispiċċa barra trowin huwa għal Tarxin, se jinkerega ruħhom it-trowin lu Grek. Grek. Kwadrata hawnhekk coach ta' Mosta Xikluna. Azzjoni tajba minnaħa ta' Tarxin. Ballun ispiċċa f'idejn il-goalkeeper Vella minnaħa tiegħu mill-ewwel li tella l fuq ballun għand Veronese. Fejani ħadlu l-ballun issalu Grek jerġa għal Tarxin ikun Silva Farija javvan semmek jiġi fawda għal Tarxin
free kick għal tar xin, tlet kwarti ta' ground. Għamek il-repetizjoni. Free kick, kollu stess biċina ta' dan il-free kick. Għatar jassa Farrugia li tajar il-ballun il-barra. Tajar balazzjoni minna ħatar attenzjoni bat il-konklużjoni minna ħatar xikluna bil-ballun jispiċċa u li mill-assa difiża mill-goalkeeper Vella. Ekku kontrol tajb minna ħatar Mackay fejn ovvjament il-ballun kien ġej fl-għoli, però kif attenti il-konklużjoni kienet ħażina. Xut hemmhekk ta' Mackay li kontrolla tajb però ikkonkluda wisq u li kien issikkat minn plejer ukoll hemmhekk. Referee nota foul. Fuq Kalin. Jilab mill-ewwel issa fid-direzzjoni ta' Silva. Idur tajjeb Silva, ċans jitfar cross hekk jagħmel fil-fatt ma jilħaqx bir-rasa Zoppardi. Ikun tajjeb hemmhekk Veronese illi jantiċipa lil Brinkat. Jitfall balun fit-truj, mod it-truj mill-ewwel minn Brinkat. Il-cross mbagħad minn naħa ta' Cipriot. Konklużjoni spiċċa barra kompletament żbaljata ta' Edward Marjan Kalin. Tisa' minuti l-ob din il-partita mosta xejn tarxin Rainbows xejn. Logħba li qed tintlab quddiem folla miżera. Hawnhekk fl-istadium nazzjonali ovvjament tistennew li tiżdied xi ftit tal-tieni logħba jiġi fitwim mill-programm tar-raba' ġurnata ta' dan il-kampjonat il-logħba bejn Valletta u Stima Wanderers. Prova tajjeb il-ballun Cipriot ma jeħdux. Ikunu sa tarxim minn qed tingħad Zoppardi jitfa' ballun fit-tul. Jipprovja di Silva, ma jernex ilux Riccardo Silva. Fatt ikunu l-aħħa li miss il-ballu nwada stan titruwinu għal-mosta. Baker jiftaħ fejn hemm Cipriot. Kalin. Mbagħad Grek. Grek jiftaħ mal-linja. Insissuflazzjoni tarxin Darmanin jipprova jolqod bit-takkuna ma jieħux il-ballun. Fin pożizzjoni tajjeb hemmhekk Ryan Darmanin. Taħt pressjoni difiża ta' Mosta mbagħad ikun Veronese li jibdel il-ballun mal-plejer bil-boqa Zarate, infatt issa Zarate jilab fejn hemm Blessing. Blessing għan nofs ma jikkontrollax tajjeb, jidher referina ta' faul hemmhekk minn Baker u l-free kick huwa għal Mosta pożizzjoni ċentrali. Hawnhekk pratikament forsi xi ftit jew angolat imma hemmhekk rena il-Blessing jilab għan nofs u l-faul hemmhekk iddaħla xejn komplimentuża illi issa minna se jkollna dan il-free kick. Faul fuq Ifeani. Daqstant istruzzjonijiet minna ħa tal-goalkeeper Kassar. Referi Stefan Paċ ordna l-players ta' tarxin barriera umana biex tosserva id-distanza. Pożizzjoni ideali hawnhekk għal eżekuzzjoni
tax-xorta. Players parżarati li huma tajbin ukoll għal dawn it-tip ta' free kicks u jekk joqgħdu attenti jistgħu jieħdu xi ħaġa. Mod il-free kick, il-ballun qed l-illużjoni tiegħi tħol ġewwa però jgħaddi ħakkek mal-xibka minn barra konklużjoni minnaħa ta' Christian Fernandez bil-ballun imiss ma' xibka minn barra u bekk osservaw hawnhekk ir-repetizzjoni. Goalkeeper Melup hemmhekk u għal ftit il-ballun ma jispiċċax fir-rokna ta' xibka iżda imiss ix-xibka minn barra. Il-faul issa l-free kick huwa għal tarxin. Fatt kellna xi ftit daħlit l-ewwel parti xejn kumpliment użda se naraw il-Dexter Xwireb u l-Edward Marjan li jinsabu mal-art. Wara din id-daħla. Jew ripetizzjoni hemmhekk. Ta' din l-azzjoni. Free kick back huwa għal tarxim ta' risqin lejn l-ewwel 15 minuta ta' din il-partita. Riżultat dak ta' xejn hawnhekk l-inkwadratura tal-attendenza kif għedna miżera li hawn fl-istadium nazzjonali. Assisti għal din il-partita fuq il-ballun Ertina Zoppardi. Jinħarġ għal issa il-player Dexter Xwireb fil-fatt hemm Kyle Frendo li tagħmel il-warm-up fuq il-touchline. Ikunu issa mosta. Jeħerbu minn Ferreira. Però jidħol lura issa Dexter Xwireb. Fil-pitch issa jkompli l-partita l-pass hawnhekk ħażin fid-direzzjoni ta' Christian Fernandez u trowin huwa għal tarxin. Żewġ timijiet qed ikunu kemm xejn eratiċi fil-fażi offensiva. Fil-fażi ta' konsolidazzjoni qed ikunu tajbin qed imexxu l-ballun fin-nofs tajb, però mbagħad xi jaslu fl-attacking third qed ikunu eratiċi ħafna, ħafna passes bl-addoċċ u m'hemmx ġeometrija bejn l-attakkanti ta' żewġ timijiet rispettivi. Kemm min-naħa ta' Tarxin, Darmanin u Silva Farija u kemm min-naħa ta' Mosta Fernandez u Luizinho. Possess tal-ballun issa il-free kick huwa għal Mosta Moti minn Bilboa Zarate. Cross fil kaxxa Klerja timur fuq il-ballun Veronese. Unu issa minn Brinkat Tarxin. Ballun fuq direzzjoni ta' Cipriot Baker. Lura hemmhekk direzzjoni ta' Grek. Itella l-fuq ta' jippassa però offside hemmhekk ta' Darmani. Però kien passaġġ tajjeb, passaġġ intelligenti min-naħa ta' Luke Grek li sab li rejn Darmani. Ekku Rahma l-ewwel vertikalizzazzjoni tajba ħafna fejn għal ftit forsi kien offside l-istess Darmani. Però kien passaġġ intelligenti fejn kieku kien aħjar pożizzjoni kien seta' jagħmel ħsara għax ovvjament ħalla waħdu wkoll min-naħa ta' difensuri ta' Mosta. Lugrek bil-possess tal-ballun għal tarxin jiftaħ mal-linja. Jinsisti krossa nofs ma jsalx għandu, jiġi intiċipat minn Maric. Risposta min-naħa ta' Mosta issa. Ferri nota li kien hemm fawl free kick huwa għadija. L-logħba nista' ngħidu li s'issa hija maqsuma kompletament maqsuma 50-50, però ovvjament tarxin huma konxu wkoll li minn din il-logħba jridu jieħdu xi ħaġa, ovvjament biex jippruvaw jiqalgħu minn naħa ta' tisfel ta' klassifika minn iħtar klassifika, anzi, ovvjament huma konxi naħseb jiena ovvjament mal-coach tkellmu sewwa li minn din il-logħba jridu bil-forsi jieħdu xi ħaġa. Zarate,
Zarate insisti flazzjoni, jitte possessor ballun brinkat issa. Ja, ok, jaddi tajjeb, mikunu mostezze du possessor ballun minn Efeani Veronese, bil-cross tajjeb Veronese, però jivi anticipat il-ballun minn Baker. Ħorġu tajjeb mid-difiża tarxin, il-ballun issa għand brinkat, brinkat javvanza. Jibbita l-Zarate jizbalja tawa l-ballun brinkat un bad jihdu l-pussess tal-ballun Mosta kontra-attak Mosta ballun ant il-player taħħom Blessing ma l-linja ndu l-Lugrek u d-dimu jila plura fejn M. Fernandez Fernandez ballun jasalant Veronese Conclu di Veronese nel distanza da problemi ergo qui per cassare. Il gol che mi sta un facco gol, se stiamo a riprovare e di la buonzi pressione fino a Instagram, ci dicono di provare e la buona pressione presente, che ovviamente ha un macauto, quello un macconci, il termine le caute lì, ma ne di provare a col punti, allora ti dicono che c'è in ictar in asavventura, usi di provare e mescio il ballone e attacca o bis fil momenti opportuni. Mazzoppardi, brincat Veronese Vierge con Veronese Il fichi qua al Mosta Moti Sestar balun, issa jkunu tarġin bil-possess darba minn Cipriot. Trowin għal Rainbows bil-ballun hemmhekk James Brinkat ħall il-ballun għal Cipriot. Brinkat mbagħad Edward Marian. Veronese tfa il-ballu fil-trowin. Trowin ieħor għal-tarxin, jirġa kun Cipriot bil-blotu ta' dan il-trowin. Jirġi fil-passax ta' l-dura għan brinkat. Jitfa crossfika xezza mu direttament barra u bekk il-free kick. Il-gol kik huwa għal Mosta ma ta' ninsabu f'20 minuta praticament resmin li nofs l-ewwel taqsima. Jibba rizultat ta' xejn xejn bi dawn iż-żewġ ximijiet. Farrugia għal Mosta jtella l fuq għasir il-passax tiegħu lejn il-player Ferreira. Nikun Maric issa li joħroġ mid-difiża, ballun fit-tul fejn hemm Blessing. Blessing jiġbed mal-linja tal-corner għandu lill-Grek qudiemu. Fi kaxa fidejn il-goalkeeper kassa. Kull żewġ timijiet ukoll qed nikunu kompatti fid-diviża qed jagħlqu kull spazju possibbli u għalhekk ukoll l-attakki qegħdin jisfumaw fix-xejn. Anke transizzjonijiet ukoll negattivi kemm minnaħa ta' tarxin u kemm minnaħa ta' Mosta qegħdin jippruvaw kif għadna jilagħbu l-istess logħba biex kif għadna jkunu kompatti biex jillimitaw l-ispazju allura. L-attaccanti jisibu diffiċli biex jisibu l-spazju. Trowin. Il-kuro sta Zoppardi fejn hemm brinkat, sta anticipat minn Veronese. Corner, corner al Tarxin. Brinkat bil-corner. Ah, sir, tarfi kaxxa, konklużjoni ta' Darmanin imblukkata.
Nħsib kien tajjeb iżda l-eżekuzzjoni mhux daqstant. Issa jkunu mosta bir-risposta tagħhom il-ballun għand Ferreira. Ferreira jeddi tajjeb minn fuq Ċiprioti tawel il-ballun jirbaħ korner għat-tim tiegħu. Korner risposta ta' korner ta' Tarxin mill-ewwel min-naħa ta' mosta. Ku kontrattak tajjeb hawnhekk min-naħa ta' mosta fejn spiċċaw sar sitra erba kontra erba, però ovvjament kienu xi ftit kalmi sabiex jisfruttaw dan il-kontrattak. Aspetta, Kristjan! Corner min Fernandez.